L-imxija tal-Coronavirus f'pajjiżna kabret l-apprezzament tal-konsumatur Malti lejn il-prodott agrikolu lokali hekk kif bosta qed iduru fuq il-bidwi Malti għall-ħxejjex li jkollu bżonn sabiex ikewwes xi platt tajjeb. One News żar ir-raba taħt il-Manikata fejn hemmhekk sibna lil Clyde Camilleri, bidwi ta' 28 sena li kien qed ilesti għall-ġurnata oħra ta' ħidma. Clyde saħaq li l-Maltin f'dawn iż-żminijiet qed jafdaw iżjed lil gabillot Malti u għalkemm il-prodott irid il-ħin tiegħu biex jikber, il-bidwi Malti żied kemm xejn il-produzzjoni tiegħu biex ilaħħaq mad-domanda. Iżidna naqra fuq il-produzzjoni, qed naraw li forsi ħajkun hemm iktar domanda, allura qed nippruvaw nżidu l-produzzjoni tagħna għad-domanda li tista' tinqala. Saħaq li min-naħa l-oħra l-eluq tar-ristoranti u l-lukandi qed iwassal għal tnaqqis drastiku fil-qlieħ li jagħmel il-bidwi Malti. Forsi l-klijent li min isajjar id-dar qed jixtri iktar għexijiet id-dar, però fl-istess ħin naqsu l-hotels, naqsu r-restaurants, trid tqis dawn ukoll. Il-hotels u r-restaurants kienu jagħmlu parti kbira mid-domanda tas-settur, allura dik irridu nżommuha f'moħħna. Caruana spjega kif il-pitkalija wkoll ġew adottati numru ta' miżuri ta' prevenzjoni kontra t-tixrid tal-Coronavirus. Fosthom qed ikun illimitat in-numru ta' bdiewa li jidħlu jħottu x-xogħol f'daqqa. Dan għall-ġid tal-bdiewa u tal-konsumatur li jmur biex jagħmel ix-xirja tiegħu. Il-bdiewa meta jidħlu l-pitkalija jilbsu l-ingwanti u l-maskli, qed isir attenzjoni partikolari fuq il-ħasil tal-kaxxi li m'hemmx kaxxi qegħdin jidħlu maħmuġa, allura qegħdin jiġu ddiżinfettati sewwa. Kif ukoll ix-xerdejja qed jinkoraġġuhom biex jibagħtu email u jagħmlu l-ordni tagħhom bit-telefon. Melkin Borċ, lettur tal-Agrikoltura fl-Istitut tax-Xjenza Applikata fl-MCAST, spjega li bħalissa huwa żmien li wieħed jibda japprezza l-mistieri li qabel ftit li xejn kien jagħti każ l-importanza tagħhom. Il-bdiewa r-raħala s-sajjieda li jipprovdulna l-ikel frisk u l-ikel li għandna kontroll fuqu. Sewwa, aħna ma nafu qatt x'jista' jiġri fil-pajjiżi li nimportaw l-ikel minnhom, ma nafux kemm jekkux ħadibqa' l-istess sitwazzjoni ma nafu xejn. Li għandna kontroll fuq huwa l-ikel li jiġi prodott Malta. U allura naħseb anke strateġikament tajjeb li naħsbu u nirriflettu fuq l-essenzjalità ta' dan is-settur. Il-bidwi Clyde Caruana appella biex f'dan iż-żmien ikun apprezzati x-xogħol tal-bidwi u ħadd ma jixtri aktar ħxejjex milli jkun se juża biex bekk ma jkunx hawn ħela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.